Għat-tieni jum konsekuttiv kienet irreġistrata żieda fil-każi tal-coronavirus f'pajjiżna. Dan hekk kif fl-aħħar 24 siegħa irriżultaw 7 persuni pożittivi għall-virus minn 778 swab test illi saru. B'hekk il-każi pożittivi issa telgħu għal 503 minn total ta' 43,397 test. Mis-7 każijiet, 3 huma healthcare workers mill-istess sala f'Mater Dei fejn ħarġu 3 każijiet il-ħadd biex f'24 siegħa mill-istess sala ħarġu total ta' 6 każijiet. Dan ifisser li issa l-R factor jew in-numru ta' persuni li qed jittieħdu minn persuna waħda infettata reġa' tela għal aktar minn wieħed, kif ikkonfermat ukoll is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci fit-tweġiba għall mistoqsija ta' Net News. Għalma rajtu l-R factor issa minn numru ta' każijiet żdied aħna naraw id-differenza bejn waħda u oħra u bħalissa qiegħed il-fuq minn 1. Iż-żieda fl-R factor hija indikazzjoni li l-virus għadu qed jinfirex fil-komunità. Min barra dawn it-3 healthcare workers kien hemm każ ta' healthcare worker ieħor din id-darba minn Caringrek. Żewġ każijiet oħra huma dawk ta' ta' 41 sena u binta ta' sentejn fil-waqt li mara ta' 30 sena ittestjat pożittiva meta ġiet ittestjata peress li s-sieħeb tagħha kellu suspett li seta' kien infettat. Is-sieħeb tagħha irriżulta negattiv. Waqt il-buletin mediku ta' ġurnata Charmaine Gauci ħabbret ukoll li fl-aħħar sigħat fieqet persuna waħda. Fl-aħħar 3 ijiem f'din l-10 ġimgħa ta' emerġenza medika f'pajjiżna, il-każi ta' COVID-19 żdiedu b'14 fil-waqt li l-ammont ta' persuni li fiequ s'issa tela għal 434. In-numru ta' każi attivi wara li wieħed ineħħi wkoll lil dawk li sfortunatament tilfu ħajjithom issa reġgħu żdiedu għal 64 fil-waqt li huma biss 8 il-persuni rekoverati bil-COVID-19 fl-isptarijiet, persuna fl-ITU ta' Mater Dei u persuna oħra fit-taqsima tal-mart infettiv fl-istess sptar, 3 pazjenti fl-isptar Boffa u 3 oħra f'St. Thomas.